Inkiteb kapitlu ġdid tal-Air Malta wara 18 sena il-Linja Nazzjonali tal-Ajru irreġistrat qlieħ operattiv ta' €1,200,000. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Air Malta. Filuq is-sena finanzjarja tal-Air Malta id-dħul żdied b'5.3 miljun euro filwaqt li l-ispiża biex il-kumpanija tal-ajru topera naqset b'6.7 miljun euro. Kien hemm żieda ta' 168,000 passiġġier fuq is-sena ta' qabel, żieda ta' 11%. Fatt interessanti ieħor għad-dħul tal-Air Malta kien anki żieda impressjonanti ta' 20% ta' beħ ta' biljetti tal-ajru matul l-istaġun xitwi. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li dan is-suċċess huwa attribwit għall-istrateġija ta' tkabbir li ġiet adottata. Fakkar mill-liema sitwazzjoni telqet l-Air Malta fl-2013 u llum qiegħda topera bi flotta akbar. Tal-2013 konna biex ngħidlek ħafna nies kienu qataw qalbhom u konna taħt kontroll tal-Kummissjoni Ewropea minħabba Restructuring Program. Illum id-destin tagħna huwa fidejna u nistgħu nerġgħu nibdu noħolmu il-futur tal-Air Malta. Ma setax jonqos li Dr. Mizzi jfaħħar lil ħaddiema tal-Air Malta u rikonoxxa x-xogħol li għamlu. Saħaq li huwa joħlom kif l-Air Malta tkompli tara tkabbir u ttir lejn iżjed ajruporti prinċipali madwar id-dinja. Li ninvestu wkoll f'rotot ġodda lil minn pajjiżna u naħseb dan huwa l-kapitlu ġdid li jagħmel Malta biex ngħidlek parti mill-Global Hub Ewropew li wassanna il-bot sa' New York, sa' Mumbai, sa' Ġerusalem u l-kumplament tal-Mediterran ukoll. Din hija ħolma tagħna kif Malta qed tinbidel, kif Malta tissir a regional hub fl-ekonomija u fin-negozju u hekk kif Malta wkoll qed tbiddel it-tip ta' turisti li tattira lejn pajjiżna fejn din is-sena attirajna 50,000 turist mill-Amerika. Tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon li nnota li apparti l-profitt l-Air Malta reġistrat titjib ta' 12 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Dan għal fatt li s-sena l-oħra l-Air Malta kellha telf ta' kważi 11 miljun euro. Għalli fis-settur tal-avjazzjoni il-kompetizzjoni ħraxet iżda f'dan il-kuntest l-Air Malta tilqa' dawn l-isfidi u għamlet il-linja tal-ajru bħala waħda vijabbli. Ninvesta ħafna fl-IT, nemmen ħafna illi l-IT hija l-qalba biex aħna nkunu nistgħu nadattaw irwieħna għal kambjamenti fil-industrija tal-avjazzjoni. U bis-saħħa nkunu nistgħu iktar nifirxu ir-riċ tagħna barra minn Malta. Intant il-kap eżekuttiv tal-Air Malta l-Kaptan Clifford Ketkuti semma il-21 rotta ġdida tal-Air Malta u kif ir-ristrutturar li twetta ikkontribwixxa għal dan l-eħ storiku. Spjega li fuq medda ta' 5 snin hemm il-ħsieb li l-flotta tal-Air Malta kollha tiġi aġġornata b'ajruplani ġodda tat-tip A320 Neo. Il-viżjoni tagħna tal-linja tal-ajru tal-Mediterran qed tasal iżjed bit-tir tagħna li nilħqu fis-suq Skandinavu u dak tal-Ewropa tal-Lvant, temm jgħid il-Kaptan Ketkuti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.